Tawawdex, il-lejla għanna u jgħet mitfall ta' din il-familja li l-mulej għet ikabbar u għet itellaf din il-familja u nħagġiġkom biex intom tisimaw dak li għandu il-mulej biex jaqsam mal-poplu tiju. Għalek jisimaw bil-reqqa u irċivu l-kelma tal-mulej minn fom il-qaddej tal-mulej u għet mitfall spirituali tijaj Ġezrit Kamilleri. Halleluja. Grazzi, Mr. Addis, grazzi li laqqajtna u mulej, grazzi, Mr. Tal-imħabba kbira tijak mulej, grazzi li għanna fejn intaqaw, grazzi tal-kelma kbira tijak mulej, grazzi Ġesu li tajtna l-kelma biex nimxu fid-dawl. Mulej, Spiritu Santu, dan huwa l-Ministeru tijak Spiritu Santu, nitolbuk biex tiftaħ il-qalb tal-poplu mulej, biex ixxandar il-kelma minn ġafija mulej kif tajta lili xandara lill-poplu tijak mulej biex nimxu fil-rebħa, biex nimxu fil-dawl, biex tiftaħ il-qlub u jirċievu il-qawwa tijak mulej, il-qawwa tal-kreatur li għazilt li titċekkem biex tgħix ġofina mulej, biex ngħixu b'dak iż-żejt li jħobb, li jimxi fil-paċi, jifraf f'kull sitwazzjoni u jimxi fil-rebħa ta' dejjem mulej. Inkisru kull xkil tal-għadu, kull distrazzjoni norbtuha u nibatu n-nar tal-Ispiritu Santu biex tinqered. Kull distrazzjoni inkisru wassa fil Ġesu Kristu. Mulej, iftaħ il-qalb u norbtu kull spiritu ta' familjari mulej biex il-poplu tijak jirċievi il-kelma friska mulej. Il-kelma friska li għaddejt lilna dan iż-żmien mulej. Fisem Ġesu Kristu. Nixtieqkom iċċaċbu waħda l-pastor, għandna pastor verament irrispettat ħafna, laqas nistgħu naħsbu kemm hu rispettat, imma meta kont miegħu l-Italja indunajt kemm jagħmel xogħol kbir għall-familja Talla, għall-familja Talla li hija madwar id-dinja f'kull pajjiż. Meta qalulu ma kienx preparat biex jiftaħ il-konferenza tal-ħadd, jien ħassejt li kellu jiftaħu. Għalli kemm il-bis pulit. U ħassejt li libes pulit mingħajr ma kien jaf li ħajtallaw hemm fuq il-mulej. U fetaħ b'messaġġ ta' mħabba, clothed with love. Jekk ma nimxux bl-imħabba, nistgħu nagħmlu l-mirakli kollha, nistgħu nkeċċu xjaten kollha, imma nistgħu nitilfu s-salvazzjoni konna l-mibeda f'qalbna. U l-pastor wara dakinhar qal li ħanipritka jien u l-messaġġi downloaded tal-lum f'qalbi mal-ewwel. Bil-messaġġi li smajna hemmhekk tberikna ħafna, imma xejn differenti ma rajna. Il-qawwa tal-Ispiritu Santu topera f'din il-Knisja anke nhar ta' Erba'. Kif rajna f'konferenza, rajna l-Ispiritu Santu joperaw nhar ta' Erba', ġifieri xejn differenti. Aħna mberkin ħafna li għandna missier f'dar li jilqana bħal ulied, mberkin bil-qawwa ministerjali tal-Ispiritu Santu, mberkin bil-kelma mill-bidu sal-aħħar mingħajr kompromessi ma' ħadd. Għalhekk ċaċbu waħda lill-pastor tagħna. Qabel inkellimkom fuq Alla, jiena mort inkellem lil Alla fuq il-poplu tiegħu. Meta kont l-Italja stess u qalli ħadd ipriedka l-pastor u bdejt nara xi jrid Alla mill-poplu tiegħu dan iż-żminijiet. U bdejt infittex il-wiċċu. U qal li tani tliet skritturi mal-ewwel f'sekonda tajhom li. Kont f'ħin miegħu u tajhom li mal-ewwel. Qal li kien hemm persuna fil-kelma Talla mingħajr ma kellha l-Ispiritu Santu fiha li misset il-qalb ta' Ġesu. L-Ispiritu Santu kien ħdejha x'kien f'Ġesu. Imma din il-mara misset il-qalb ta' Ġesu, kienet fil-ħin opportun, kienet l-unika waħda li improvizzat il-mewt u l-qawmin tiegħu, l-unika persuna. Ma tantx tissemma fil-Bibja, imma dejjem kienet hemm fil-ħin opportun u għamlet l-affarijiet kif jogħġbu lill-Alla u anke bikkietu lill-Alla darba. Daqskemm ipprofonda miegħu. U jien nemmen li l-mulej f'dan iż-żmien irid lilna nkunu qed inħaffru
għal preżenza tal-Alla intima. Dan il-messaġġ jismu ir-riżultat tal-aktar ħaġa meħtieġa. Il-missier qed ifittex il-dawk in-nies, dik il-bint, dak l-iben li jadurawh fl-ispirtu u fil-verità. Jiena nemmen li l-Kristjan jista' jasal f'punt li ma jagħmilx dnub iktar. Kif hemm Ġesu hekk ukoll aħna f'din id-dinja mhux fl-jmiss. Nemmen li nistgħu niġu f'dak il-punt. Għalhekk sibu Luqa 10 ħanaqraw l-iskrittura tina l-interpretazzjoni l-propja. Luqa 10 vers 38. Ġesu iżur lil Marta u lil Marija. Huma sejrin daħal fraħal u laqetu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej. Tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. X'qiegħed jgħid, x'inhu jgħid l-Ispirtu Santu llum lill-knejjes. Iżda Marta kienet moħħa fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu mulej m'intix tara kif oħti ħallit ix-xogħol kollu fuqi biss. Mela jidilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabeż il-mulej u qalilha Marta, Marta, inti taħseb wisq u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma waħda hi meħtieġa u Marija għażlet l-aħjar siem li ma jittieħdilix. Marta kieku ma tkellmitx, kieku għamlet il-ħaġa b'attitudni tajba ma kienx tagħmel ħażin, imma l-mument li ddaħħal il-jien għax jien qed nagħmel hekk, il-gburija tibda tieħu forma ta' dnub. Marija bdiet issir taf minnu il-kelma. Mhux titgħallem x'hemm fil-kelma, issar taf minnu il-kelma. Relazzjoni. Sibu Luqa 23 minn vers 45. Marija kienet għadha bla Spiritu Santu għax ix-xogħol mitmum kien għadu ma sarx il-fidwa u kellha relazzjoni ma' Alla, mal-kelma li kien ħdejha Ġesu nnifsu mimli bl-Ispiritu Santu. Intimità, konsagrazzjoni u qdusija. Riżultat ta' dan hi għamlet ġiex affarijiet li ħadd m'għamilhom fl-istorja. Ħadd m'għamilhom fil-ħajja ta' Ġesu fuq l-art, biss għamlithom. U ħanaraw llum fil-kelma flimkien vers 54. Dakinhar kien jum it-tħejjija u s-sibt kien għoddu beda. In-nisa li kienu ġew mill-Galilija ma' Ġesu marru wara Ġuseppi ta' Arimatija u raw il-qabar u kif kienu qiegħdu il-katavru. Imbagħad reġgħu lura u ħejjew il-fwejjaħ u l-mirra is-sibt għaddewh fil-mistrieħ skont il-preċett tal-liġi. Meta Ġesu kien midfun hawnhekk, kapitlu 24 vers 1. Kmieni ma' s-sebt tal-ewwel jum tal-ġimgħa marru daw in-nisa li ħaddu l-affarijiet magħhom, il-fwejjaħ u ż-żejt, ħdejn il-qabar u ħadu magħhom il-fwejjaħ li kienu ħejjew. Huma sabu l-ġebla imgerba minn quddiem il-qabar, imma meta daħlu fih il-katavru tal-mulej Ġesu ma sabuhx hemm. U kif kienu mħasbin bħal Marta, mħasbin. Dejjem jisimgħu l-kelma mhux qed jifhmu. Fuq dan, f'daqqa waħda derulhom qudiemhom żewġ irġiel, libsin il-biss jiddi. In-nisa mimlijin bil-biża baxxew għajnihom lejn l-art. Imma dawk qalulhom il-għala qegħdin tfittxu qalb il-mejtin lil minu ħaj. Mhuwiex hawn imma qam. Ftakru qalilhom l-anġlu, ftakru kemm jinsa l-bniedem, ftakru x'kien qalilkom. Kemm qalilhom, kemm il-darba qalilhom, kemm il-darba nisimgħu l-kelma u ninsew x'għandna nagħmlu. Ibqgħu ftakru l-kelma li nisimgħu minn hawn fuq. Ħanimxu fir-rebħa ħalli ma nimxux fid-dnub iktar.
Meta kien għadu magħkom fil-Galilija, meta qal li jeħtieġ bin il-bniedem jingħata f'idejn il-midinbin, ikun mislub, imsallab u fit-tielet jum iqum mill-imwiet. U huma ftakru kliemu, telqu lura meħdejn il-qabar u marru jagħtu l-aħbar ta' dan kollu l-11 u lill-oħrajn kollha. Kienu Marija ta' Magdala, Ġwanna u Marija ta' Ġagbu, Ġesu ġifieri, Ġagbu u Ġesu. U n-nisa l-oħra li kellhom magħhom huma kienu li qalu b'dan lill-apostli, imma d-diskors tagħhom l-apostli stħajluh tewdin u ma jemnuhomx. Madankollu Pietru qam mar bġirja lejn il-qabar, tbaxxa biex iħares imma ma rax ħlief faxex u raġa' lura d-dar. Ma ġeb bli kien ġara dix-xip li dejjem miegħu laqqas kienu jafu x'inhu jiġri dejjem mal-kelma u xorta ma kinux jafu. Sibu Ġwanni 12 issa minn vers 1 sa 3. Hawnhekk rajna li d-dixxipli ta' Ġesu li talmu dwar il-kelma ma kellhomx dik ir-relazzjoni intima miegħu xorta. Dejjem miegħu u ma kellhomx dik ir-relazzjoni li jkunu jafu sew lill-awtur, l-awtur tal-kelma. Dawn suppost kienu jafu imma li ma kellhomx intimità miegħu ma setawx jarfuh il-pjan talla u hemm jidħol it-tewdin, it-taħwit u l-biża' fil-ħajja ta' wieħed. Għalhekk Ġwanni 12 minn vers 1 sa 3 din il-persuna kellha r-revelazzjoni tax-xogħol kollu ta' Ġesu li ħajwettaq għalina biex inkunu mifdija. Id-dilka ta' Ġesu f'Bettanja 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid Ġesu mar Bettanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla. Marta bdiet isservi. Werk. Waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li qagħdu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwieħa żejt tan-nard. Pur tiswa ħafna u dilket biha riġlejn Ġesu. Imbagħad ixxuttathomlu b'xara u d-dar intliet brieħa tfuħ. Sagrifiċċju ifuħ li joġob lill-Alla. F'Efesin 5 vers 2 naraw. Kristu ħab lilna u talilu nnifsu offerta u sagrifiċċju jfuħu quddiem Alla l-Missier. Hawnhekk rajna li Marija kellha relazzjoni intima. Ġabet l-aqwa żejt, l-iktar żejt prezzjuż li jeżisti fuq wiċċ l-art ġabet barra ir-relazzjoni li hija mqabbla maż-żejt anke f'dawk l-għaxar xebbiet, il-boloħ u l-orrief. Marija wkoll permezz tal-intimità kienet taf l-istaġun u żminijiet. Marret tidilku qabel ġimgħa qabel ix-xogħol tal-fidwa. Kienet l-unika persuna li dilket il-Ġesu qabel ix-xogħol u proklamatu re billi dilkitlu saqajh għaliex kollox u taħt saqajh. Ma dilkitlux rasu, dilkitlu saqajh għaliex kull marda, kull demonju, kull battalja, kull dlam, kollox taħt saqaj Ġesu jgħat. U inti l-ġisem ta' Ġesu llum, inti l-ġisem ta' Kristu fuq l-art. Ġesu qal li fejn imur dan il-Vanġelu, dan l-att ta' Marija ta' Bettanja se jibqa' jissemma tul iż-żminijiet kollha. U 2000 sena wara qed insemmuha ġa Malta aħna wkoll. Ma jikdib Ġesu, ma jistax jikdeb għax huwa Alla. Marija 100% li ppreparatlu xi jkoll lil Ġesu bħal mamlu taħta Marta, imma ma kellix għalfejn doqt nabar. Marta daqqet itnabar, ikkumparat ruħha moħħta. Marija taf x'kellha tagħmel fil-mument opportun mingħajr ħadd ma jaraħħa Alla dejjem. Marija ġielet lil Ġesu jagħmel ħaġa oħra quddiem in-nies. Fi Ġwanni 11 Marta qaltlu kieku kont hawn ħija ma kienx imut għal Lażru
U 11 vers wara, Marija wkoll qaltlu l-istess kliem. Kieku kont hawn, hija ma kienx imut qaltlu wkoll. Imma Marija, mhux bħal Marta, messitlu l-profondità ta' qalbu. U Ġesu beka kif qaltlu Marija. Meta tkun taf lil Alla, inti u jiena, Alla jkun jaf lilek b'mod profond. Marta qaltlu, jien naf li jerġa' jqum fl-aħħar ġurnata lil Ġesu, u Ġesu qalilha, jienu il-qawmien mill-imwiet, jien qiegħed quddiemek. Kull min imut u jemmen fija jgħix, u kull min jgħix u jemmen fija ma jmut qatt. Għax jien preżent, jien magħkom. Marta ma kellix rivelazzjoni li huwa jien issa, Alla huwa issa, Alla huwa magħna. Imma Marija kellha dik ir-rivelazzjoni u Ġesu beka u qajjem il-Lażru dak il-ħin, missitlu qalbu. Il-profondità ta' Marija fir-relazzjoni mal-mulej messitlu qalbu. Danu ir-riżultat ta' meta tagħmel l-aktar ħaġa meħtieġa. Meta nagħmlu l-ħin mal-mulej, id-dar, infaħruh, nitkellmu miegħu, naqraw il-kelma, kif sa tkun taf jekk junu xi ngħid il-verità. Testjawni bl-iskrittura, aqrawha kuljum ma tkunux tafu x'inhu jgħid Alla, ma tkunx taf jekk issegwi predikatur fuq YouTube jekk qed jikdeb jew le. Il-mulej jridek issir tafu b'mod profond dak il-profondità ta' żejt li kantajna, here is all my oil, lover of my soul, I saved it all for you. Iż-żejt mhuwiex kemm tagħmel inti għalih, kemm għamel hu għalik, kemm tqatta' ħin miegħu. Hemmhekk tibda tagħmel l-affarijiet bħal Ġesu. Meta Marta qaltlu, Ġesu qalla jienu l-qawmien mill-imwiet, temnu inti dan Alla, intom temnuh li Ġesu huwa l-qawmien mill-imwiet. Temnuh li Ġesu ġej għall-Knisja tiegħu rebbieħa. Temnu li Ġesu ġej għall-Knisja bla tikmix, bla teba, bla dnub. Ġesu ġej għal spotless bride u nistgħu naslu hemm, żgur, mhux bis-saħħa tagħna, imma bil-kapaċità tiegħu. Għalhekk sibu Ġwanni 7 minn vers 37. Ġesu qalilna hekk. Xmajjart il-maħajjin. Grazzi mulej. Marija mlet dan kollu fil-ħajja waqt li Ġesu kun fuq l-art mingħajr l-Ispirtu Santu fiha, imma kien magħha l-Ispirtu Santu. Għax l-Ispirtu Santu kien ġa Ġesu, Ġesu ma m'għamel xejn mingħajr l-Ispirtu Santu. Irridu naslu f'dak il-punt li ma nagħmlu xejn mingħajr l-Ispirtu Santu ħalli ma jkunx xogħol tal-ġisem, imma frott tal-Ispirtu Santu. Aħna għandna pattaħjar issa minn dak li qrajna f'Marija. Min jaf kemm għamlet iktar affarijiet Marija, imma ma nkitbux dan il-ktieb. Imma nkitbu ta' Marta biex ma noqogħdux inqabblu ruħna bejnietna, biex ma nejrux, biex nimxu fis-sejħa tagħna, biex kulħadd iżomm postu, biex kulħadd jobdu jimxi fis-sottomissjoni, ħalli Alla verament jipproteġina u nkunu Ġesu fuq l-art meta kien obbedjenti għall-Missier. Aħna għandna l-għajnuna llum, aħna għandna l-ajjutant, il-helper, għandna l-Ispirtu Santu li għamlet Marija mingħajr Spiritu Santu, Alla jippretendih minn għandna bl-Ispirtu Santu 100%. Żgur. 37. Xmajjar ta' il-maħajjin. Fl-aħħar jum tal-festa, il-jum l-aktar solenni, Ġesu qam jgħid bleħenu għali, min jieħdu l-aċċ jiġi għandi u jixrob il-mobile, id-drogi, l-idolatrija, is-sess, l-alkohol, is-sigaretti, il-materjalità ħajħalluk vojt. Ġesu qal min jieħdu l-aċċ jiġi għandi u jixrob, jiġi fl-iskrittura
ma jmurx x'imkien ieħor għax ħajibqa' vojt u qatt ma ħajintela, mhux ħajkun jaf x'inhu jgħid l-Ispirtu Santu f'dawn iż-żminijiet. Min jieħdu laċċ jiġi għandi u jixrob kif tgħid l-Iskrittura, min jemmen fija minnu joħorġu xmajjar ta' ilma ħajjin. Dan qalu għall-Ispirtu li kellhom jirċievu dawk li jemnu fih għax l-Ispirtu kienet ma natalhomx billi Ġesu kien għadu ma għamilx ix-xogħol mitmum fuq is-salib. Imma Ġesu ħasbinna kollox minn qabel. Ġesu huwa Alla, Ġesu huwa l-Kreatur, Ġesu iċċekken biex jażel li jgħix ġo fik u ġo fija. Alla tal-glorja, Alla li ħalaq l-univers, Alla li ħalaq il-ħin għalina, iċċekken u jrid jgħix f'dil-qalb. U llum possibbli min jaqbdu laċ għal Ġesu jiġi għandi ħin u intimità miegħu ġifieri, jiġi għandi min għandu laċ għal Ġesu u huwa jimlina bl-Ispirtu Santu u bih fina joħorġu xmajjar ta' ilma ħajjin li nagħtu l-ħajja lil kull min imiss magħna. Temnuh intom dan? Mela ġaġbu l-Ġesu. Grazie mulej. Meta ma nagħmlux ħin ma' Alla, imma nagħmlu affarijiet differenti, jew għal Alla stess ma jkunx ifisser li ma nħobbuhx, iżda mingħajr dixxilpina tafas biex issib ħin għall-intimità miegħu kuljum. Qatt ma nistgħu nintlew bl-Ispirtu Santu u hemm jidħol ix-xogħol tal-ġisem li huma kontra l-Ispirtu bħal gburija, rabja, invidja, nuqqas ta' rażan, ejra, firda, mibeda u l-karnalità kollha. Ħanġibkom eżempju fin-natural. Kif jaħdem tim, jiena kon fl-Armata Maltija u l-maġġur u l-kaptan u l-fizzjal jaqsmu l-platoons ta' 30 u mbagħad il-platoon minn 30 jaqsmuh f'teams ta' 10. L-Armata tik it-taħriġ kollu tiddixxiplinak biex tħobb il-min jaħdem miegħek. Lil-fizzjal jekk jitfak ma' xi ħadd tmur tispara, tagħmel xi xogħol ta' assa xi 24 siegħa barra. Ma tistax tgħidlu li għax ma naqbilx miegħu. Ma tistax tgħidlu li. Qatt li jitfak jesser bil-fors. U mbagħad għandna l-ikbar armata tal-mulej, tal-missier. Jkun hemm il-pastor jaqbad tim ta' 10 u jkun hemm 4 Kristjani mifdija bid-dem ta' Kristu. Alla huwa missierhom l-ikbar armata ta' dixxilpina u waraw xi jħoss il-missier jaraw erbaħwa salvati bil-grazzja permezz tal-fidi u ma rridux naħdmu flimkien. Tistgħu taħsbu xi jħoss Alla kemm iħossu muġuħ għal dik il-ruħ li xtara. Alla jibki. Meta jarajek, Alla jibki. Ħafna raxxu nar biex immorru neħelsu x-xjaten u mbagħad ma nħobbux il-ħuna. Jew il-loħtna, jew qas nħarsu lejha fil-Knisja. Qas jista' jkun. Alla titkellem. Alla titkellem bl-Ispirtu Santu. It-tweġiba ta' dan kollu u għaliex mhumiex mimlija bl-Ispirtu Santu. Jista' jkun li għandhom id-doni tal-Ispirtu għax Alla ma jreġġax doni lura li jkun ta' imma frott m'hemmx. U quddiem Alla hu l-frott hu li se jibqa'. Għalhekk f'dik il-ġurnata ħafna se jgħiduli mulej, mhux fismek ħabbarna, mhux fismek profetizzajna, mhux fismek fejjaqna, mhux fismek għamilna l-mirakli, imma jien ngħidilkom morru minn quddiem għax jien ma nafkomx. Kont tibgħat il-ħuk li jinxtrajt bid-dem qaddis li xerriet tarwien fuq is-salib. Kif tista' ma tħobbhomx? Illum inqumu nintlew biż-żejt tal-Ispirtu Santu u nagħmlu deċiżjoni. Kif nistgħu nkollna l-kompassjoni għal mitluf hemm barra u mmorru nixbruh
Mbagħad isirħuna fil-mulej u nxommuh jintien. Ma nistawx! Ma nistawx! Ruħi ma toġobx il-dak li għamel dawk l-affarijiet tajt il-mulej. Ma l-lum etinaw, il-lum għadu l-jum, il-lejla għadu ma wasalx fej ħadd ma ħajaħdem għadu l-jum biex inqumu. U verament nimxu fil-frott tal-Ispirtu Santu. Ħalli f'dik il-ġurnata ma jkonniex għalfejn nistħu meta jidher. Eżempju ieħor, jiena kont nagħmel long distance running u triathlon u l-coach ikollu ħafna l-tliet imma it-tijom taħriġ differenti miex intihom l-istess taħriġ fil-modalità imma jkun pass differenti minħabba l-livell li jkunu fih biex ma jinxtwewx qabel iż-żmien jew jitjiebu ħafna mbagħad jagħmlu burnout. U kemm dom nagħmel sports jiena f'ħajti kelli coaches li kienu jitfaw għal tliet jadhom żgħar b'talent kbir u promising, kienu promessi ħafna, jitfaħħom jagħmlu il-pass tiegħi meta nagħmlu s-sessjoni ta' kwalità jiġru 320 per kilometer, 3 minutes 20 per kilometer. Dak il-ħin jibdew jħossuhom tajjeb jibdew jagħmlu improvement kbir, imma naf 5 għal tlieti li spiċċaw anke jagħmlu pipi bid-dem għax ma kienx il-pass tagħhom, bdew jiġru, jitilfu l-istaġun tagħhom, bdew jaqbżu u daw l-affarijiet narawhom anke fil-mixja spiritwali. L-istess fil-mixja spiritwali jekk kien ġdid, jekk kien tan-nofs, jekk kien qadim, inti għandek sejħa speċjali, kulħadd. Unika sejħa tiegħek, tippruvax tkun ħadd ieħor, tippruvax tagħmel ta' ħadd ieħor. Inti m'intix ħadd ieħor mhuwiex inti. Inti m'intix ħadd ieħor mhuwiex inti. Fuqek hemm sejħa speċjali, tippruvax tkun ħadd ieħor, tippruvax. L-istess jaħdem l-ispiritwal u n-natural. Tirraxjax ibqa' fidil u lejali żomm postok. Il-kelma tgħid ġagbu 4-10, iċċekken. U Alla jollik, imma l-ewwel tiċċekken. U mbagħad jollik Alla. Dan ma jfissirx li jtik. Grazzi Ġesu. Iċċekken u Alla jollina vera niċċekknu kuljum. Neżaminaw il-fidi tagħna, nieħdu fil-kamra ta' ġewwa, din qed nagħmilha l-mulejja u għalija biex nidher. Nidħlu kuljum, neżaminaw il-fidi tagħna jgħid Pawlu f'Wieħed Korintin 12. Eħtlu eżaminaw. Jien qed nagħmilha biex nidher, biex naqla l-views, biex nagħmel ix-shares, il-likes, jew verament biex nfittex il-mitluf, jew verament biex nibni l-ħuti. Għaliex qed nagħmilha din? Tal-biża' nidru quddiem Alla. U ma jkollniex dawn l-affarijiet f'qalbna x'għal Alla jaf l-intenzjonijiet tal-qalb jaf il-motivi, xejn hemm moħħbi qudiemu. Iċċekken u Alla jollik, dan ma jfissirx li ħajtik pożizzjoni li tiderta. Jaf jitfak x'imkien għal-bidu, jaf jitfak fuq kamera, jaf jitfak tiftaħ il-bieb. Kun hemm fejn jgħidlek, imxi bl-Ispirtu Santu u jmexxik f'dak li Alla ħejja lik. Meta Alla jollik ma jfissirx li ħaduħu post il-pastor, imma timxi pass fit-triq divina li Alla ħejja għalik u għalija. Alla ma jagħmilx konfużjoni, Alla huwa l-awtur tal-ordni. Meta jkun hemm l-Ispirtu Santu, meta jkun hemm knisja qed tobdil leħen talla u l-viżjoni, ordni jkun hemm. Ordni biss. Galatin 5 vers 16. Grazzi mulej. Tiġux mingħajr il-kelma talla, tiġux mingħajrha. Ixtru Bibja, handy. Ħallik ma jibqgħux jaħdmu l-mobiles. Ikolkom il-kelma talla jarebbiħa, il-kelma talla ġrid il-ġirja kollha sal-aħħar diġà. U rebbiħa! Halleluja! Jesus! Grazzi mulej. Il-frott tal-ispirtu u x-xogħol tal-ġisem. Il-Malti frott kitibha, il-ġisem ma jagħmilx frott. Il-ġisem dnub u mewt jagħmel biss. Jien ngħidilkom imxu fl-ispirtu u taqgħux għall-passjonijiet tal-ġisem. Il-passjonijiet tal-ġisem huma kontra l-ispirtu u l-ispirtu u kontra l-ġisem. Dawn it-tnejn huma kontra xulxin biex ma jħallukomx
tagħmlu dak li tixtiequ. Il-ġisem mhux ħajħallik tidħol fil-kamra ta' ġewwa biex iġġib here is all my oil, lover of my soul, I saved it all for you, Jesus all for you. Mhux ħajħallik il-ġisem, tittiġielet disċiplina, tittiġiedi. Jekk ma tiddeċidix ġa ddeċidejt li mhux ħaddeċiedi, iddeċiedi. Ħanamilha, tkellem, inti temmen u tkun salvat, tistqar u tkun ġustifikat. Għajt, ħanamilha, kuljum ħansib ħin mal-mulej, mhux nara l-video sa ġeżriet u tal-pastor. Ħin mal-mulej, jew ħin ta' YouTube qastaf minn huma. Ħin mal-mulej personali, Alla jrid idejk, Alla jrid saqajk, Alla jrid ħalqek. Ħad titkellem man-nies li ntaqa' magħhom. Ma tistax tkun ħadd ieħor, ma tistax tirċivi ir-revelazzjoni ta' ħadd ieħor, ir-revelazzjoni li tilek Alla. L-Ispirtu l-awtur li kiteb il-kelma. U issa tgħidġa fik, ħajjispjegalek x'kiteb, ħajjispjegalek kemm hu kbir, ħajjispjegalek ħatimxi fuq l-ilma. Ma jħallukomx tagħmlu dak li xtiequ, iddeċidejt li ssalbu. Il-ġisem ma tistax toqtlu, is-salbu trid. Salbu! Min irid jiġi warajja, jiġħad lilu nnifsu, isallab ġismu u jiġi warajja. Ġesu qala u Pawlu qala 3 darbiet jew 4, titissallab ġismek. Din il-ħajja mhux aktar jien li ngħixha, imma ngħixha. Ġismi msallab ma salib u ngħixha bil-fidi tal-liben Alla permezz minn ġofija. Ma tistax, jekk mhux ħassallab il-ġisem qatt. ħatamel ġimgħa tajjeb u xahar ħażin tarġa' sallab. Iddeċiedi Alla ma jikkundannax. L-Ispirtu Santu għandu l-Ministeru tal-Konvinzjoni. Il-Ministeru tiegħu bħalissa l-Ispirtu Santu qed jikkonvinċik. Irid ħalq, illum qed juża tal-ħmar, illum qed juża tal-ħalq. L-Ispirtu Santu qed jikkonvinċik biex tmur għandu. Ma tistax tintela, ma jistax jimlik il-mobile, ma jistax jimlik il-materjalità, ma jistax jimlik ix-xogħol, ma tistax jimlik il-vaganza, ma jistax jimlik l-ajruplan, ma jistawx jimluk id-diski. Huwa jien li nimlik, huwa jien li sawwartek, huwa jien li qedtek fil-ġuf tommok biex nużak għal dan iż-żmien apposta. Għażiltek għal dan iż-żmien apposta. Bux tajt l-orakli tiegħi hemm barra għax irid insalva l-kulħadd. Ma toġobnix li wieħed jintilef. Marret il-ħadd li jintilef, marret il-kulħadd jasal għall-indiema kif ħajaslu. Alla għamel kollox, Alla sar bniedem biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu dak li għamel Ġesu. As Jesus is, so are we in this world. Inti l-Ġesu li persuna tista' tintaqa' magħha, inti l-Kristu. Imma l-ewwel ejja nagħmlu l-frott u l-oħrajn awtomatiku jibdew jiġu għax aħna nemmnu l-Ministeru tal-Ispirtu Santu kollha. Aħna maħniex minn dawk li waqfu. Aħna huma minn dawk li nemmnu li Ġesu huwa renjanti mill-bidu sal-aħħar għax huwa l-bidu, huwa t-tmiem, huwa l-alfa u l-omega, huwa l-ewwel u l-aħħar, huwa dak li jara l-bibien u l-ebda bniedem ma jiftaħhom u jiftaħ bibien li l-ebda bniedem ma jalaqhom. Jekk lilkom imexxikom l-Ispirtu m'intomx taħt il-liġi, l-emejjel tal-ġisem huma magħrufa zina, m'għandekx qawwa tal-Ispirtu, faħx, nuqqas ta' rażan, idolatrija, seħer, mibeda, ġlied, ejra, korla, ambizzjoni, firda, partiti, invidja, sokkor, dbaħrit u ħwejjeġ bħal dawn. Inwissikom l-Ispirtu Santu bħalma wissejtkom qabel min jagħmel dawn il-ħwejjeġ ma jiriċ is-saltna tal-Alla. Il-frott tal-Ispirtu fuq daw ħaniġu ġudikati meta nidru quddiem Kristu. Xi doni hu jagħmelhom, il-mirakli hu jagħmelhom, il-fejqan hu jagħmlu u aħna nħalluh jiflowja minn ġafina. Fuq dawn ħaniġu meta niġu quddiemu. Mulej, idħol jgħidlek għaddej tajjeb u fdil. Jew nkella ma nkunx nafek. Imma aħna maħniex minn dawk
li mmorru lura. Aħna minn dawk li jibqgħu sal-aħħar. Aħna minn dawk li jiġru l-ġirja sal-aħħar. Aħna minn dawk li npoġġu s-solib qudiemna u d-dinja warajna. Għaliex nafu minn sejħinna, għaliex nafu minn qalana mid-dlam, għaliex nafu minn daħħalna fis-saltna tad-dawl, għaliex nafu minn fej qalana l-mulej minn ġazzibel u minn ġattrab. Alla tagħna huwa rebbieħ, Alla tagħna huwa ħaj. Alla tagħna jibdel persuna, Alla tagħna jagħti identità. Jekk hu raġel ikun raġel, jekk imara, Alla tagħna huwa ħaj u l-mulej huwa ħaj. Qed jgħix. Il-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba. L-imħabba anke l-min jobodok tħobb tibda. Baqqas konna fejn ħobb. Permezz tal-Ispirtu Santu biss issir. Żgur. Aħsa m'għandniex qalb tal-ġebel, Alla ġie f'qalbna u tagħna qalb tal-laħam biex l-Ispirtu Santu jiġi jammar fiha. And the love of God has been shed into our hearts. L-imħabba tal-Alla ġiet imsawba f'qalbna. Jien nemmen l-Iskrittura, inti temmena l-Iskrittura, Marta. Temmena. Lena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewa, il-razan. Ġib il-razan quddiemek kuljum u dak li tħoss tqil illum pitada jsir faċli. Li tħoss tqil illum pitada jsir faċli. Imbutta f'dik il-preżenza għax mhux Alla ħajibbenefika, inti ħatibbenefika. Għax tħoss paċi perfetta. Paċi perfetta. Huwa jżomm dawk li għandhom il-ħarsitom fuqu f'paċi perfetta. Il-mulej, Alla tal-eżerċti. Kontra dawn ma hemmx liġi, dawk li huma ta' Kristu Ġesu salbu il-ġisem. Sallabtuh il-ġisem. Sallabtuh il-ġisem. Salbu l-ġisem. Għax xafijat tagħmel il-mirakli u l-ġubijiet. U ma tkunx tħobb waħda minn ħuti. U minn daw l-uliet li Alla qed iqajjem bil-ġibdiet u l-passjoniet tiegħu. Jekk ngħixu bl-Ispirtu, ħalli nimxu bl-Ispirtu. Ma nkunux minn dawk li jfittxu il-ftaħir fieraħ, ma nġarbux lil xulxin u ma ngħirux għal xulxin. Meta nħallu spazju għax-xogħol tal-ġisem, dan ikun 100% għax ħallejna vojt u ma ntlejniex bl-Ispirtu Santu. 100%. Fejn jaħdlu dawn l-affarijiet hemm nuqqas ta' Spirtu Santu. Efesin 4:30 tgħidlek tniktux l-Ispirtu Santu li nkom ġejtu mifdija fih. Tniktux. Tobgħod iġaħat ta' ġew, tibgħod iġaħat u għandek l-Ispirtu Santu. Tobgħod iġaħat li għadhom mitlub ma jistax ikun. Għandek l-Ispirtu Santu issa. Jista' jkun li tiġi krabja ma tħallix ix-xemx ma dik ir-rabja ħalli ma tiġix mibeda ġa fik għax il-mibeda huwa kankru u jħammiġlek qalbek. Tieħ il-mulej berikom u utlob għalihom. Bix-xogħol tal-ġisem jitnikket l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu mhuwiex iljun, l-Ispirtu Santu mhuwiex ħaruf, l-Ispirtu Santu huwa ħamiema kif tisma' il-konfużjoni titlaq, kif tisma' l-gossiping titlaq, kif tisma' l-ħmieġ titlaq, kif tara l-pornografija titlaq, kif tara l-mibeda titlaq, għalhekk ħamiema bħal ħamiema. Alla tagħna daw ix-xebbjanzi kollha biex nindunaw, biex inħafru fil-fond. Hija l-glorja tal-Alla li jaħbi xi ħaġa, imma l-glorja tar-rejiet, ir-re tar-rejiet li jfittxuha u jsibuha u jikluha u jagħmluha tagħhom. L-Ispirtu iġibek tħobb bla kundizzjoni, bla kundizzjoni. Tifraħ f'kull mument, tifraħ fil-maltemp ukoll, tifraħ anke fil-ħabs bħal Pawlu. Meta Alla jiġi f'ħajtek tifraħ, vera tifraħ. U dejjem fil-paċi, dejjem.
kliemek ikun mimli saħħa meta jkun tal-Ispirtu Santu. Ikun mimli qawwa u jkun mimli konvinzjoni. L-Ispirtu jikkonvinċi lill-bnedmin li għandhom bżonn imorru għand Ġesu għal maħfra ta' dnubiet. L-Ispirtu Santu biss jekk nagħmilha bil-mod tiegħi laqas nitlaw fuq, żgur. L-Ispirtu Santu jrid ikun minn ġafina. Nintlew bl-Ispirtu Santu kuljum. Deċiżjoni, naqra, ibda bi kwarta, żidna aktar, u mbagħad tgħidilha kemm qed jgħaddi malaj il-ħin. It-teppja kif kienet tagħmel Marija ma saqajh. Aqra, ix għall-worship kun miegħu, mhux waqt li tkun għaddej biss. Mhux hawn biss, huwa importanti li niġu flimkien għax aħna l-assembleja tal-mulej, aħna naqdu ġismu flimkien u Alla jrida din. U Alla ħajaħtaf knisja flimkien. Tiċħdux mill-laqgħat tagħkom biex ħafna tjamlu, imma ollu xuxin, sawru xuxin, qawwur xuxin, għax dik il-ġurnata qed toqrob, qed toqrob, qed toqrob, qed toqrob. U intom m'intomx u li il-korla, intom m'intomx u li id-dlam, intom u li id-dawl biex id-dlam joħodkom biex il-ħallil jiġi għalikom u ma tindunawx. Intom m'inkomx bis-sakra bl-imbejt, imma ntlew bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Intlew bl-Ispirtu Santu jgħid Pawlu. Intlew f'Efesin Pawlu jgħid 5:18. Intlew bl-Ispirtu Santu. Intlew għax din id-dinja ħataljenakom, din id-dinja ħatfixkilkom, din id-dinja ħaġġelkom l-Ispirtu Santu jillikja. Intlew kuljum, Rumani 8, vers 5-17. Grazzi mulej. Intlew bl-Ispirtu Santu kuljum. Intlew minn vers 5. Dawk li jgħixu skont il-ġisem, ħsiebhom fil-ħwejjeġ tal-ġisem. Dawk li jgħixu skont l-Ispirtu, ħsiebhom fil-ħwejjeġ tal-Ispirtu. Ix-xewqat tal-ġisem iwaslu għal-mewt. Ix-xewqat tal-Ispirtu jwaslu għal ħajja u slim. Għalhekk ix-xewqat tal-ġisem huma ed-dewwa ta' Alla. Ma joqogħdux għal-liġi ta' Alla u anqas jistgħu joqogħdu għax il-ġisem bla saħħa. Mingħajr l-Ispirtu xogħol tal-ġisem ħatamel 100%. Jekk ma tkunx minn l-Ispirtu, jekk m'għandekx maħfra, jekk qed tobod, jekk m'għandekx paċi, l-Ispirtu Santu jonsok biss. Dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistawx joġbu lil Alla, imma intom m'intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jammar fikom, jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Imma llum min m'għandux l-Ispirtu ta' Kristu jista' jieħdu b'xejn għax Alla qed ifittex u jsalva l-mitluf kuljum. Alla ġie biex jaqdi, Alla dwat jaqdi permezz tal-Ispirtu Santu. Intlew bl-Ispirtu Santu minn għadu jekk ma jafx minnu salvat, illum aċċetta. Alla jridek taraf kemm taraf li m'inti xejn mingħajru. Il-mirakli jeżistu, l-fejqan jeżisti, Alla huwa kbir, Alla huwa setan. Alla jista' kollox u veru. Jekk Kristu jammar fikom għalkemm il-ġisem u mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu u ħajjitkom minħabba l-ġustizzja, righteousness. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jammar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħna bis-saħħa tal-Ispirtu li jammar fina. Hekk mela l-aħwa aħna maħniex midjunin mal-ġisem biex ngħixu skont il-ġisem, għax jekk tgħixu skont il-ġisem tmutu, imma jekk tmewtu l-emil tal-ġisem, mewtu l-emil tal-ġisem ma dak is-salib. Bl-Ispirtu tgħixu. Daw kollha li jmexxihom l-Ispirtu ta' Alla huma uliet Alla, uliet Allaw. Alleluja! Yes!
Għax intom ma rċevejtux l-Ispirtu li jwassalkom għal jasar biex terġu taqgħu fil-biża. Fil-biża bħal Marta, fil-biża bħal l-Apostli, laqas kienu jafu x'qed jagħmlu. Imma sarċevejtu l-Ispirtu Santu li jagħmel minkom uliet adduttivi u li bih aħna nistgħu nsejħu u ngħidu Abba, Missier! Dan l-Ispirtu jixef flimkien ma l-Ispirtu tagħna li aħna uliet Alla. Grazzi mulej, grazzi Ġesu. Jekk aħna uliet, aħna wkoll werrieta ta' Alla, werrieta ma' Kristu, la darba aħna mbagħtu miegħu biex miegħu inkunu glorifikati. Imbagħtu mhux nissawtu, imbagħtu mhux mart, imbagħtu persekuzzjoni bħal Ġesu, imbagħtu niċħat il-jien min nofs. Għax il-ġisem ħajwaġġa biex jiddendel ma' salib, il-ġisem ħajwaġġa biex ma jridx tiegħu, il-ġisem ħajwaġġa biex ma mmissux il-mobile, il-ġisem ħajwaġġa biex ma morrux fuq social media, il-ġisem ħajwaġġa biex ma narawx il-videos. Imma issa żmien li niġu serji malla, issa żmien jingħatlu mulej kif ħammexxu wassalna tiegħek fuq l-art, x'ħanaddilu l-poplu tiegħek. Waħda biss meħtieġa tagħmlu l-ħin miegħi. Mbagħad jien nagħmilha minn ġafikom everything flowing. Meta tagħmlu l-ħin miegħi, il-mirakli jiġu waħedhom. Meta tagħmlu l-ħin miegħi il-fejqan ikun waħdu. Meta tkunu miegħi, tindunaw ta' xiex intom werrieta. Meta tkunu miegħi tindunaw x'identità tgħidkom. Meta tkunu miegħi, tarfu kemm jien kbir fikom għax dak li hemm ġafikom huwa ikbar minn dak tan barra. Halleluja. Thank you, Jesus. Il-kultura madwarna, il-laxkat ħafna. Aħna qegħdin f'din id-dinja imma maħniex ta' din id-dinja. Aħna irid b'deċiżjoni li jkollna reverenza li Alla, reverenza. Namlu l-ħin miegħu. Mhux hekk għadnilu l-ewwel darba, mhux hekk għadnilu meta ċċettajnieh l-ewwel darba. Mhux aktar jien li ngħix imma inti tgħix minn ġo fija. Hawn xi ħadd qallu hekk jew. Min għadu m'għallux hekk qiegħed f'sitwazzjoni diffiċli, għax il-ħatfa tal-Knisja tista' ssir illum. Il-ħatfa tal-Knisja il-ġurnata u s-sija ħadd ma jafa. Imma l-aħħar 7 snin nafuhom identifikati. Bis-sija, bil-minuti, bit-tewdin kollu. Kunu ċerti li jattulu l-mulej, mhux aktar jien imma inti. Ix-xewqa ta' Alla hi li nħobbuh. Dik ix-xewqa tiegħu Alla. Iva, vera li rrid tina d-doni, imma jekk se noqogħdu nfittxu d-doni biss, iftakru x'qal f'Mattew 7:21, iftakru. Mulej, mhux fismek. Se titlef l-aktar ħaġa importanti? L-aktar ħaġa importanti hija ir-relazzjoni mal-Alla, mhux id-doni. Illum inti tista' tfieq. Illum inti tista' tieħu l-miraklu miegħek. Imma l-iktar barka li tista' tirċievi u li titlaq bil-persuna tal-Ispirtu Santu. Titlaq bil-persuna tal-Ispirtu Santu miegħek bħala l-ikbar ħabib tiegħek u ġo fik. U tibqa' tkabbar dik ir-relazzjoni miegħu kuljum. Alla jrid dik ir-relazzjoni, Alla qed jixxenna għal dawk li adurawh il-Missier fl-ispirtu u l-verità. Dik irid Alla minn għandna. Nista' naqra skrittura oħra, bonus, grazzi mulej. Lot 5. Ġiex versi qawwija ħafna. Vers 7-9. Grazzi mulej. Ara x'qallu Ġesu. Ġesu fit-Testament il-qadim kienu jgħidulu lil Alla ibża mill-mulej Alla tiegħek u lilu biss għandek tadura, tibża u taqdi, kienu jgħidulu. Ġesu biddel il-biża tal-Alla f'adorazzjoni. Vers
7. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħen għoli u bidmuħ u dim in-nies Ġesu u dim Marija Bisbeka, imma Ġesu kien jibki ma' Alla x'kien jaf x'hawn fuq id-dinja, kien jaf kemm jeħtieġuh in-nies. Ġesu beka wkoll meta daħal Ġerusalemm. Ġesu meta daħal Ġerusalemm u xtaq jitfa' il-flieles taħt il-ġwejqaj tal-qroqqa imma ma rfux is-sija tagħhom, kien ġa qed jara x'ħajjiġi fis-7 Ottubru 2023 meta kien hemm dak il-massakru għax Ġesu jaf it-tmiem mill-bidu beka, għalhekk beka meta daħal Ġerusalemm. Għandna 3 darbit fejn Alla jibki. Imma l-unika darba li beka hija meta Marija messitlu qalbu. U aħna huma dawk in-nies li mmissulu qalbu llum. U meta nkunu għaddejjin minn mument ħażin ukoll jibki magħna. Imma dak il-mument ħażin ġie mhux biex nibqgħu fih imma biex inqumu. Dejjem. Għax it-triq Malla hija l-fuq u l-quddiem. Meta kien jgħix fuq din l-art Kristu offra talb u suppliki bleħen għoli u bidmuh lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuh minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Ħin miegħu ġifieri, qima. Tinsiex Ġesu dejjem mar ifittex post solitarju tgħidlek il-kelma. Qatt li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza sottomissjoni. Ġesu sottometta għar-rieda tal-missier u ħareġ sagrifiċċju perfett għall-umanità kollha u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Illum ma tlajtx biex niderjen. Illum tlajt biex nisimgħu minnu. Għax jiena rrid nobdieħ u rrid nimxi fil-pjan tiegħu mhux biex niderjen. Jekk jista' jkun ma nidirx minn dejjem kon nider anke fl-isport. Imma jekk Alla jitfaq x'imkien titobdieħ. Awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Qed nisimgħu x'inhu jgħid l-Ispirtu Santu lill-Knejjes illum. Wara li Alla għamlu l-qassis il-kbir skont l-ordni ta' Melkisedek. Melkisedek hemm ħafna xi ngħidu fuqu. M'għandux bidu, m'għandux tmiem, m'għandux om, m'għandux missier, ġib il-ħobs u l-imbit. Alla għamlu qassis minn qabel għax kien Ġesu huwa s-sultan tal-ġustizzja. Hemm wieħed biss sultan tal-ġustizzja. Huwa s-sultan tal-paċi. Jrid jiġi fil-location tal-paċi. Jrid jiġi fir-raħal tal-paċi Ġerusalemm. Mhux ħajkun hemm paċi qabel jiġi. Imma ma nistgħux immorru Pawlu qal għal Melkisedek qabel nitalmu l-ħalib. Meta nitalmu l-ħalib u mbagħad immorru għall-laħam. Ejja nitalmu l-frott l-ewwel. Ejja nitalmu l-frott. ħajkun hawn il-qawwa ħalli verament ninvadu lil Malta u lil Lawdex u nkomplu tilajn għall-Italja, għall-Sqallija, għall-Maċedonja, għall-Ċipru, għall-Greċja u għall-Dubaj f'isem Ġesu Kristu. Ġesu hekk qallu, itlaq xitan, għax hemm miktub lil mulej Alla tiegħek għandek tadura u lilu biss taqdi. Aħna naqdu lil Alla bl-awtorità delegata. Naqdu lil Alla. Alla jrid jittestjana biex jaraw aħniex fidili. Bħal meta kont fl-armata u ngħidlu jessier. Alla tittestjana hawnhekk u iktar ma jarana u bidjenti iktar ma jarana sottomessi, iktar ikabrek. U jollik. Meta jasal il-waqt il-promozzjoni Alla jtielek u mhix il-bniedem. L-ajjutant, l-Ispirtu Santu, jgħinna nkunu bħal Ġesu. Bħal Ġesu kuljum kien imur f'xi post solitarju biex ikollu intimità mal-Missier u jkun mimli bl-Ispirtu Santu. Il-Missier dilku lil Ġesu bl-Ispirtu meta niżlet il-ħamiema. Kien immexxi fid-desert bl-Ispirtu, mimli bl-Ispirtu mar u rritorna mid-desert bil-qawwa tal-Ispirtu. Alla stess. Alla ġiurina kif għandna ngħixu. Ġiurina kif għandna nimxu fuq l-art. Ġiurina kif inħobbu xulxin. Jirfukom mill-imħabba tagħkom mhux mill-mirakli. U liedi. L-Ispirtu kien fuqu
u dilku biex xandar il-Vanġelu. Iżajja, bl-Ispirtu keċċa d-demonji u bl-Ispirtu huwa għamel it-tajjeb finanzjarment ukoll. Atti 10 vers 38. When doing good. Jekk taqraħħa bil-Grek, Ġesu kien jgħin ħafna nies fil-bżonn. Ġesu kellu nies fil-ministeru miegħu. Aħna m'għandna xejn tagħna l-Ċeżari tuħ ta' Ċeżari u l-Alla tuħ il-Alla. Dak li tajt il-kelma jien nagħmluh ħankunu verament Kristjani tal-qawwa. Ħa verament nilħqu il-mitluf permezz ta' social media, ta' televiżjoni. Għax Alla jrid jilħaq il-mitluf bina bl-idej tagħna nkunu fidili xejn ma neħdu magħna fuq kollox hawn ħallu tal-art. Ejja verament il-Alla ntuħ dak li hu tal-Alla. Nkunu bħal Ġesu bl-Ispirtu Santu tagħti biss. L-Ispirtu Santu jtik ir-revelazzjoni tad-deċima, l-Ispirtu Santu jtik ir-revelazzjoni tal-offerta tal-onur. L-Ispirtu Santu biss. Jekk ma jkollokx il-qawwa tal-Ispirtu Santu, jekk ma tkunx mimli bl-Ispirtu Santu, mhux ħatifhem qatt. Imma l-qawwa tal-Ispirtu Santu itfehmek mill-cover sa cover, mill-Ġenesis għar-Revelazzjoni. U ma tarraq il-ħadd u tibqa' b'rispett lejn kulħadd. Bl-Ispirtu fejjaq kull tip ta' mart. Ġesu offra lilu nnifsu bħala sagrifiċċju ta' tpattija permezz tal-Ispirtu ta' din l-Uddisa. F'Rumani 1:4 permezz tal-Ispirtu tal-Qdusija l-Ispirtu Santu ġie rrevelat bħala l-liben tal-Alla b'kull qawwa permezz tal-qawmien mill-imwiet. Alla leb l-imwiet għalina. Aħna mhux ħammutu, aħna dik il-ġenerazzjoni li mhux ħatmut. 100%. 100%. Għax is-sinjali ta' żminijiet qegħdin hawn kollha. Alla ma tanix ġurnata u sija tagħna sinjali biex ma norqdux u li tisakar. Marta kienet taf ukoll kollox. Aħseb aħna għandna l-Ispirtu Santu. Għalhekk illum bid-dixxiplina Domnik. Jekk jogħġbok bro. Għalhekk illum bid-dixxiplina tista' timxi fl-Ispirtu. L-eluqdan bid-dixxiplina biss tista' timxi fl-Ispirtu. Mingħajr dixxiplina mhux ħatimxi fl-Ispirtu. 100%. Nafx qed ngħidlek. Mingħajr dixxiplina mhux ħatimxi fl-Ispirtu. Dini is-sentenza tal-aħħar. Meta tkun qed tagħmel l-aktar ħaġa meħtieġa 100% li se tkun persuna li Alla qed ifittex li jadurawh fl-Ispirtu u l-verità. Amen. Grazzi mulej. Għaw xi ġodda hawnhekk. Grazzi mulej. Ħanalqu għaw. Il-mulej iridek tiġi f'din il-kongregazzjoni. Il-mulej irid iġibek fl-assembleja tiegħu. Il-mulej irid iġibek hawn biex jibnik biex tkun soldat ta' Kristu. Kull ma trid tagħmel biex tkun salvat huwa li taraf il-ħtieġa tas-Salvatur. Taraf biex tindunek persuna tkun salvata hija ma tistaqsija. Inti salvat, tgħidlek jien tajjeb. Fil-verità, ħadd minna mu tajjeb. Qasjen. Minna Alla nintnu. Minna Alla maħna xejn, imma Alla qed jallimna kif ngħixu. Alla qed ilibbisna bil-qawwa tiegħu. Alla qed imexxina fil-qdusija tiegħu. Għandna bżonn lill-Alla. Kull tip ta' professjoni għaw fid-dinja imma Salvatur wieħed hawn jismu Ġesu Kristu li jeleb il-mewt, li jeleb il-qabar, li jeleb id-demonji. U llum qed isejjaħlek. Illum qed isejjaħlek biex jagħmlek ulied ta' Alla l-Missier. Min ikollu l-Ġesu isib il-Missier. Alla isir missieru. Illum nistiednek biex tgħid it-talba minn qalbek biex verament Alla l-Ispirtu Santu jikkonvinċi il-qalb tiegħek li għandek bżonn is-Salvatur. L-unika dnub li ma jinħafirx huwa d-dawa tal-Ispirtu Santu. Meta l-Ispirtu Santu jibda jiġbdek lejn Ġesu u inti tibqa' tirriġettah u tirrifjutah. Imma llum l-Ispirtu Santu qed jgħidlek ejja bni, ejja binti,
Iftaħ qalbi jien rrid insalva d-dinja sieħa. Kull ma jrid Alla, iva, hija liva tiegħek mill-qalb, hija liva tiegħek mill-qalb. Għalhekk illum għajdin it-talba qasira, għajda minn qalbek, għajda minn qalbek, profetizzaħħa kif trid inti, dikjaraħħa kif trid inti, laqwa li verament mill-qalb u ġenwina. Mulej qaddis niġi quddiemek illum. Grazzi li inti sirt bniedem u ġejt fid-dinja biex tgħix il-ħajja perfetta li jiena qatt ma stajt ngħix. Grazzi Ġesu li inti miet għalija u għall-umanità kollha. Illum naraf li jiena midneb u għandi bżonn is-salvazzjoni mulej. Nitolbok maħfra għad nubiet tiegħi li naf bihom u li ma nafx mulej. Nitolbok biex issalvani, Mr. Qaddis. Grazzi mulej, illum narfek illi inti fit-tielet jum minn bejn l-imwiet kif hemm miktub fil-kotba mqazza u għelibt il-mewt, il-qabar, l-infern u xjaten. U llum hija glorifikat in-naħa tal-lemin tal-Missier. Narfek Ġesu bħala Sidi u s-Salvatur tiegħi. Grazzi tas-salvazzjoni li għamilta faċli għalina ma kienx faċli għalik. Grazzi. Nitolbok mulej biex timlini bil-qawwa tal-Ispirtu Santu llum. Nitolbok biex ittini l-ikbar rigal li nista' nirċievi wara salvazzjoni l-Ispirtu Santu ġa fija. Irċievi l-Ispirtu Santu irid jammar fik. Alla huwa veritier, Alla huwa ħaj. Nistidnukom biex tkunu magħna hawnhekk kull nhar terba bħallum fis-seba'. Kull nhar ta' Sibt fis-seba' jibda l-qima u l-adorazzjoni u jkollna xandir tal-kelma u nistidnukom il-ħadd fl-10 ta' filgħodu bil-qima u xandir tal-kelma. Sa dak il-ħin insellmulkom u l-mulej magħkom.